Wara l-iskandlu li seħħ fl-Orkestra Nazzjonali qed tkompli tikber il-pressjoni mhux biss fuq il-Ministru Owen Bonnici iżda wkoll fuq il-Gvern ta' Robert Abela. Fi stqarrija qiebsa, il-lobby li jirrappreżenta lin-nisa f'pajjiżna insista li kull persuna li kien responsabbli mill-proċeduri fl-Orkestra Nazzjonali u li b'xi mod naqas fil-każ ta' fastidju sesswali li seħħ fl-istess orkestra għandu jinżamm accountable għal dak li seħħ. Mhux hekk biss, qed issir ukoll pressjoni fuq il-Gvern biex dan il-każ ta' abbuż fuq din l-impjegata tal-Orkestra Nazzjonali jittieħed bis-serjetà u b'tolleranza żero u mhux isir attentat ta' cover-up fi kliem sempliċi li xi ħadd jipprova jaħbi kollox. Il-Women's Lobby ħass li kellu joħroġ din il-pożizzjoni wara li fil-qorti diġà kien hemm persuna li tressaq u li ammetta ħtija filwaqt li hemm ukoll l-eks kandidat laburista Sigmund Mifsud illi għaddej proċeduri separati akkużati li prova jinfluwenza u jaħbi dak li seħħ. Il-lobby saqsa jekk hemmx raġuni kredibbli għaliex inżamm mistur l-isem tal-uffiċjal fl-orkestra illi wettaq dan il-fastidju sesswali. Huma saqsew ukoll jekk il-ħati għadux impjegat mal-Orkestra Nazzjonali u jekk hux se jitħalli jidħol lura fil-ġobb li kellu qabel. Il-Women's Lobby qed jagħmel ukoll pressjoni biex l-orkestra tippubblika l-lista ta' rimedji li ġew offruti lill-vittma ta' dan l-att u biex l-istess orkestra tiddikjara b'mod ċar x'inhi l-istrateġija li lesta tadotta l-Orkestra Nazzjonali biex dawn l-episodji ma jerġgħux iseħħu.